Malta ndarraba lanqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn statistika tal-Eurostat li juriet li f'Novembru li għadda ir-rata ta' nies bla xogħol f'Malta kienet in-nofs tal-medja Ewropea. Meta mqabbel mal-istess xahar is-sena ta' qabel, ir-rata ta' qatt naqset b'1%. Dan minkejja li pajjiżna kellu diġà lanqas rata ta' qatt irreġistrata fl-istorja. Lanqas pajjiżi li għandhom persuni fuq il-kodba tal-qatt huma ir-Repubblika Ċeka b'rata ta' 2.2%, il-Ġermanja bi 3.1% u l-Polonja u l-Ungerija bi 3.2%. Min-naħa l-oħra il-Greċja bi kważi 17% kellha l-ogħla rata ta' qatt, segwita minn Spanja b'14.1%, l-Italja b'9.7% u Franza b'rata ta' qatt li tlaħħaq 8.4%. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru wkoll illi b'10.9% Malta kellha fost lanqas rati ta' żgħażagħ bla xogħol fost il-pajjiżi Ewropej. Ir-rata f'Malta kienet ta' 4% anqas mill-medja Ewropea ta' 14.3%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.